Is-sodisfazzjon tiegħi kemm kont ilni membru fil-Kunsill tal-Ewropa huwa illi qatt ma ħdimt kontra Malta. Dan huwa kliem l-eks Ministru Laburista Joe Debono Grek li rappreżenta lil Malta fisem il-Partit Laburista fil-Kunsill tal-Ewropa għal 18-il sena. Fl-10 ta' Ottubru huwa ġie onorat bħala membru onorarju tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa il-PACE. Kemm meta konna fil-gvern, meta kien hemm id-delegazzjonijiet li kont nagħmel parti minnhom jiena, u kemm meta konna fl-oppożizzjoni qatt ma ħdimna kontra Malta. Meta kien tiġi ħaġa kontra Malta, niftehmu s-sitta bejnietna biex niddefendu il-pożizzjoni ta' Malta. Dik kienet waħda mill-sodisfazzjon li kelli jiena kemm dont membru tal-Kunsill tal-Ewropa. Joe Debono Grek huwa l-ewwel membru onorarju Malti tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa. Iżda dan l-unur għalih mhuwiex wieħed personali. Li tiġi rikonoxxut minn għaqda internazzjonali għalija xi ħaġa kbira u anke għall-partit tagħna jien nħoss li għall-partit u għal Malta mhux li ħadd jien imma li ħadetu Malta u ħadu il-partit. Dik li nħoss jiena fija.